L-ekonomija Maltija se tkun qed tibbenefika mir-roħs fil-kontijiet tal-enerġija għan-negozji. Roħs li se jħalli miljuni kbar fil-bwiet tal-familji u n-negozji, fl-istess ħin li l-Gvern qed inaqqas id-deficit u jikkontrolla d-dejn. Iddikjara dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista fuq One Radio. Fakkar kif illum ftit għadhom jitkellmu dwar il-kontijiet għaliex proposta li kienet deskritta bħala gimmick tal-millenju saret realtà skont kif imwiet. Dak li ħajġri din is-sena ħajkunu njettati xi 50 miljun oħra. Pakketta bejn 70 u 80 miljun. Isek għamilt 7 budgets f'daqqa. Il-Prim Ministru kien mistoqsi wkoll dwar l-aħħar żviluppi fl-iskandlu ta' Għawdex. Qal li mhux se jkun qed jispekula, però hemm fatti ċari ħafna. Bħal dak li email ħarġet il-ħadd tikkontradixxi bil-kbir dak li qal is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Chris Said is-Sibt. Żied li anki l-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għandu ħafna xi jwieġeb. Dan b'referenza għal kuntatt li seta' kellu mal-whistleblower fil-każ. X'qalu flimkien fil-lift, jekk kien xem xi laqgħa oħra barra dik il-laqgħa tal-lift, dik irid jwieġibha il-Kap tal-Oppożizzjoni. Il-Kap tal-Oppożizzjoni jrid jwieġeb mod ċar ħafna jekk barra dik il-laqgħa mhux ippjanata li ma nafx fejn saret jien jiġifieri fejn iltaqgħu fil-lift ta' fejn, tad-dar ċentrali ta' xi post ieħor. Irid jwieġeb jekk iltaqax xi darba oħra ma' din il-persuna x'qallu dan il-persuna u x'wieġbu lura il-Kap tal-Oppożizzjoni huwa kruċjali. Il-Prim Ministru tkellem dwar kif qed juża żmien tal-kampanja elettorali għall kunsilli lokali biex jiltaqa' man-nies u l-ħsibijiet tagħhom. Tenna li kien għalhekk li tul l-aħħar ġimgħat dar lokalità biex iwassal ukoll il-messaġġ ta' ottimiżmu. Noħodha bħal opportunità għalija dawn huma opportunitajiet li nitkellmu man-nies, nieħu pjaċir onestament, nħossni fl-element tiegħi li nitkellem man-nies u li mmur inżur il-komunitajiet u mmur inżur jien dak li jien sorpriż bih huwa ir-rispons tan-nies. Rispons li ddeskrivih bħala wieħed pożittiv ħafna.